F'Malta l-Malta Red Cross għandhom biżżejjed riżorsi biex f'każ ta' terremot jassistu mal-500 persuna. Il-terremot li seħħ fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja għajjem bosta mistoqsijiet u Robert Brinkaw, id-direttur tal-operazzjoni tal-Malta Red Cross, spjegalna x'għandha tagħmel persuna tkun f'dara f'każ li terremot jolqot lil pajjiżna. Mela jekk ikun ġewwa persuna mal-ħassa ta' terremot għandu jisken taħt xi ħaġa solida, ġifieri qed nitkellmu taħt mejda, jekk persuna tkun fis-sodda għandu jibqa' fis-sodda, jagħti wiċċu b'imħadda. U ovvjament kemm jista' jkun ma jiċċaqlaqx. Statistika turi li ħafna min-nies li jweġġgħu u li jmutu huma meta qed jippruvaw jiċċaqalqu biex joħorġu barra. Huwa kompla jispjega kif meta jieqa' fiċ-ċaqliq wieħed għandu joqgħod attent kif jieħu nnifs e kif it-trap jista' jkun ta' deterrent għall-individwu. Wieħed għandu joqgħod attent ukoll minn ħġieġ xi affarijiet